Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn illum ħanitkellmu fuq il-merqtux li nafuh bħala bl-Ingliż bħala marjoram. Ħwawar li ħafna drabi nsibuhom fid-dar, imma hawnhekk qed naraw kif nistgħu nkabruhom ġol-pot li minflok nixtruhom mis-supermarket ikunu qegħdin lesti d-dar. U kulħadd faċli jkabbara għall-użu tiegħu personali. Kif tidher hi pjanta tidher fraġli ħafna, f'realtà di tikber u tkun pjanta pjuttost salvaġġa ħardi, mhux kif qed naraw hawnhekk. Dejna tibqa' tgħix għal diversi snin jiġifieri jasal is-sajf, tinxef, tiżbora u terġa' talla. Meta tajt tinxef jfisser tispiċċa kompletament? Iva, tiġi tskuk tiġi tskuk. Importanti illi meta narawha skuk fis-sajf ma nqaċtux u narmuha. Le, tista' titrimja, tista' tiġbor dak il-weraq tagħha niexef u tużah niexef, tajjeb ukoll, jiġifieri tista' tużah kif nifriska, biss kif qed ngħidlek anke fis-sajf. Tajjeb li dak iż-żmien tas-sajf meta tinxef tiżborha, terġa' tija l-ħajja. Għax l-ewwel nett fil-għajn ma tkunx daqsa sabiħa, kull ma tkun skuk, nexfin u weraq niexef. U anke tittija l-forma li trid inti. Sewwa, issa hawnhekk qed nara l-fjuri. Jekk wieħed ikun irid inissel minnha din miż-żarrija tagħha tista' toħloq pjanti ġodda. Iż-żarrija ddum biex għandek tiġġimgħat biex tiġġermina u tinbet. Ma meta nitkellmu fuq din il-pjanta kemm tikber minnha nnifisha? Tiggoffa iva, mela ħanibqgħu fuq il-kwistjoni tal-qis tagħha. Mela din kif inhi qiegħda ideali. Biss jekk ma tieħu ħsiebha l-ewwel nett biex tkompli tiżviluppa titkabrel għall-pott u ssir pjanta sabiħa. Trid tkabbarilha skont id-daqs li tixtieqha inti għax jekk trid iżżomm pjanta żgħira ġo ħoġor ta' tieqa għalkemm trid ix-xemx, din hija jistajjeb. Imma jekk mill-banda l-oħra inti għamilta ġo ġnien jew xi f'terazzin, titkabrel għall-pott biex tkabbara u tikber din ta' jiġi. Kif għandek ġardin u titfaħħa fil-ħamrija, pressa poħu kemm tikber? Tikber, ma tieħu ħsiebha issir arbuxell kbir tiggoffa iva. Dawna dal-pjanti dawk huma kollha mediterrani u kollha jikbru isiru siġar żgħar, arbuxelli. Bħala ilma, bħala kura u hemm xi insetti li jattakka? Le, mhix delikata. Bħala anke rigward ħamrija ħafifa, pjuttost ramlija, din hija pjanta salvaġġa wkoll. L-importanti li taqbad l-ewwel ftit xhur, imbagħad meta tkun qabdet ħina delikata wkoll fl-istess ħin. Fis-sens anke tista' taqbad bil-biċċa wkoll qed ngħidlek. Imma ġeneralment tik riżultat tajjeb. L-importanti naħseb l-ewwel ftit li drat l-ambjent tagħha. Iva. Mela, grazzi lin, grazzi ħafna tal-informazzjoni, ċertament għal min jixtieq ikabbar ftit ikollu merqtux frisk, id-dar ta' Aragon frisk, faċli ħafna, eżatt kif dejjem ngħid meta jkollna l-ħwawar hawnhekk, il-mumenti li tibda ċċaqlaqhom ix-xomm ir-riħa. Ma tagħmel mal-lampuk id-dar. Le, dejjem tinkini inti. Aħna mal-ħaxix biss, nużaw biss il-frott u x-xogħol tal-bidja. Tajjeb, okej. Nirringrazzjakom u nistednikom biex terġa' tkunu magħna għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.